Rodrick Galdes irriżenja minn Ministru min jeddu. Dan huwa dak li seħħ fil-Kuruturi ta' Kastilja fl-aħħar jumejn kif il-Prim Ministru ma ta' ebda indikazzjoni li kien illi ġelu jirriżenja minn Ministru tal-Housing. F'kummenti mal-ġurnalisti, Roberta Bela qal li Rodrick Galdes irriżenja għal raġuni ġenerali brabta mal-allegazzjonijiet tal-aħħar xhur. Irriżenja fil-waqt li jista' ngħatat impressjoni li kienet annessa jew relatata mar-rapportaġġ tal-bieraħ kienet waħda li saret minnu għal raġuni ġenerali. Mistoqsi dwar x'inbidel mill-aħħar ġimgħat u x'wassal għar-riżenja ta' Rodrick Galdes la darba dan qiegħed jgħid li m'għamel xejn ħażin qabel sostna li lissa ex-Ministru iddeċida li jieħu l-pass tiegħu minkejja li sissa l-iskandli tal-proprjetajiet skontu huma biss allegazzjonijiet. Jekk tara l-istejjer prinċipali, tal-bieraħ kienet riċiklar ta' dak li ġara fl-2023. Kien hemm stejjer oħrajn fuq penthouse u mhux penthouse. Il-punt huwa li hu ma jtapnux il-kredibilità ta' Ministru tal-Housing. U għalhekk ħadd deċiżjoni. Mistoqsi għal darba tnejn-tlieta jekk ġalux u biex jirreżenja jew Galdes warrab min jeddu għal darba oħra il-Prim Ministru naqas milli wieġeb b'mod ċar. Did you at any point personally tell Mr. Galdes to resign? Id-diskussjonijiet li kien hemm bejn il-Ministru Galdes naturalment jibqgħu ta' bejnietna. Fil-waqt li meta kien mistoqsi jekk hux se jħallih joħroġ bħala kandidat laburista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, qabel għatenna li l-akkużi li qed isiru huma biss allegazzjonijiet mingħajr evidenza. Bekk Net News taqsa meta ra jew sar jaf bir-rapport tal-FIAU brabta ma' Rodrick Galdes u l-familja tiegħu. Kif rapporti fuq il-medja lokali tul is-snin tkellmu dwar investigazzjoni tal-FIAU li twettqet lura fl-2021 fejn ħareġ suspett qawwi bejn interess tal-qraba ta' Galdes u kontratturi brabta ma' proġetti tal-housing. U fil-waqt li ma ċaħadx dwar l-eżistenza ta' dan ir-rapport, Roberta Bela xeħet id-dubju dwaru. Kemm ilek taf bih ir-rapport tal-FIAU? Jiena fuq ir-rapporti tal-FIAU ma nkunx privi għalihom u m'għandix inkun privi għalihom. Klessin ilu kien fatt magħruf kien. Fl-2023 kien hemm blogger illi ġab l-istess storja illi qalet it-Times il-bieraħ. Jiġifieri xejn ġdid dak li ingħat il-bieraħ. Rapport tal-FIAU mhumiex allegazzjonijiet. Jiena sal-lum qas nista' ngħidlek hemm rapport tal-FIAU. Mela jiena nista' ngħid kienx hemm rapport tal-FIAU. Snin ġifieri ma kellimtux. Sekonda, jiena mimkien matlek hemm rapport tal-FIAU. U min nista' nikkonferma xi ħaġa li ġiet rapportata meta jilla nista' nikkonferma u laqqas ninnega. Aktar minn hekk, il-Prim Ministru minflok jara illi l-membri tal-kabinett tiegħu jaġixxu bl-aktar mod etiku ġust insista illi jirċivi l-evidenza mingħand il-ġurnalisti. Jiena qed nistenna meta jkollkom xi prova. Ejjew biha tistenna l-provi mingħand il-ġurnalisti. Mhux provi mingħand ħadd. Jekk hemm rapport. X'rapport? Rapport tal-FIAU. Kien qed tgħidu hemm rapport. Ġifieri m'hemmx rapport tal-FIAU. Tieni kopja. Jiġifieri m'hemmx rapport tal-FIAU iva jew le, ġifieri. Ngħidlek lajva waqqas li. Intant, wara ir-riżenja ta' Rodrick Galdes minn Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali, Roberta Bela konferma li ta' din ir-responsabilità lis-Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Andy Ellul bil-Prim Ministru jaħta fil-housing fideh u jinjora deputati validi bħal Edward Zammit Lewis, Ramona Tart u Carmelo Abela.